nidħlu f'din id-dar u nsibu mara tgħix waħedha. Għandha 80 sena, tgħix hawnhekk waħedha u qed jgħiduli li marida għandha xi ħaġa f'għajnejha, għandha infezzjoni f'għajnejha. Bis-saħħa tiegħek il-Maltin bnew dan l-isptar. Imma mhux biżżejjed. Bit-telefonata tiegħek il-Mission Fund ikompli investi fl-isptarijiet biex din il-mara u oħrajn bħala isibu l-fejqan.